Wara kull logħba futbol, kulħadd jgħid tiegħu. Għandi rispett kbir li referees qatt ma nikkritikhom. Jekk nerfu jfaħruna, iżdek nitilfu lesti ruħek għal kritika. Qed il-Birkirk għamlu xi logħba kbira. Però għalas waslu 3 punti. Situazzjoni kera. Ngħid il-verità, nhar ta' ħadd filgħaxija mhux dejjem ikolli qed titnara programmi sportivi. Iżda replay fuq Net Television ma nitilfux. Id-diskussjoni dejjem tkun matura. U l-kritika kważi dejjem tkun ġusta. Ir-referi beżgħet jagħti l-penalti. Ma naħsibx li kien fawl. L-istil tal-programm huma xejn. Għalhekk jien nara replay fuq Net Television.